Bdew diskussjonijiet bejn il-Ministeru għall-Enerġija u l-Kunsilli Lokali biex issir ħidma konġunta ħalli jkun iffaċilitat l-aċċess għal kits li se jkunu qed jingħataw lir-residenti biex jiġi frankat l-użu tal-ilma. L-irwol tal-Kunsilli Lokali fil-kampanja bl-isem ta' l-Ilma Ibda Minnek se jkun dak li jipprovdu għajnuna fit-tqassim u jagħtu spazju addizzjonali fil-binja tal-Kunsill Lokali stess minn fejn ir-residenti jkunu jistgħu jiġbru dawn il-kits. Il-kampanja mmexxija mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma hija mifruxa fuq 3 snin bil-għan li Teduka dwar il-Konservazzjoni tal-Ilma. Imma mhux biss. L-Aġenzija se tkun qed tqassam għodda li tista' titwaħħal ma' apparat tal-ilma fid-dar biex jonqos il-konsum tal-ilma. Il-kap tat-taqsima tal-ilma fih dan l-Aġenzija Michael Xkembri qal li bħala parti minn din il-kampanja se jsiru diversi attivitajiet biex tkompli titqajjem aktar kuxjenza fuq livell nazzjonali dwar l-importanza tal-konservazzjoni tal-ilma. Il-kampanja nazzjonali dwar il-konservazzjoni tal-ilma Water Bid Change qed iddur l-irħula f'Malta u Għawdex biex nedukaw in-nies fuq bidliet żgħar li jistgħu jagħmlu fil-ħajja ta' kuljum biex nikkonservaw l-ilma, peress li huwa riżorsa vera skarsa fil-Gżejjer Maltin. Din l-inizjattiva bdiet b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali taż-Żurrieq u se tkompli fi bliet u rħula oħra fix-xhur li ġejjin. L-Kunsill qegħdin nippruvaw ngħinu l-Aġenzija biex dawk in-nies li ma laħqux jew mhumiex joħorġu mid-dar tagħhom biex huma housebound ħaniftehmu biex aħna l-Kunsill mmor fid-dar tagħhom jew inkella forsi nestendu xi jumejn oħra biex kulħadd ikun jista' jieħu dan il-kit. Waqt żjara fil-Mobile Unit ta' Żurrieq, il-Ministru għall-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli spjegat li din il-kampanja qed issir id fit mal-politika tal-Gvern li jkun hemm effiċjenza fl-użu tal-ilma. L-Energy and Water Agency qiegħda f'diskussjonijiet mal-Kunsilli Lokali kollha biex naraw li konna sitwazzjoni fejn kunsilli lokali jkunu qegħdin joffru anke post ieħor minn fejn ir-residenti tagħhom ikunu jistgħu jieħdu dawn il-kits tal-ilma biex anke huma jkollhom il-possibilità li jikkontrollaw il-ħela tal-ilma.